Compliance tema l-każ ta' Liam De Bono li jinsab akkużat li x-xahar li għadda saq bla liċenzja waqt li jinsab bil-libertà proviżorja dwar il-każ li għadu għaddej ta' hit and run fuq is-surġent Simon Xkembri. De Bono kien reġa' ġie arrestat fi triq Mikelanġ Sapjano f'Ħalluqa x-xahar li għadda u l-erba' ntemm ismih tax-xhieda kollha f'dan il-każ. Fis-seduta meta missier l-akkużat intalab jagħti x-xhieda tiegħu dwar il-każ li ġie arrestat dwaru ibnu u rrifjuta li jixhed, xi ħaġa aċċettata mill-qorti li tagħti dritt li wieħed ma jixhidx kontra membru tal-familja tiegħu. Uffiċjal tal-probation li xed waqt din is-seduta qal li l-akkużat kien ħa test li mmarka pożittiv għal kannabis f'April li għadda. Sa dan it-tant sit il-karozza Fiat li De Bono jinsab akkużat li saq, ċertu Jason Zammit ukoll irrifjuta li jixhed biex ma jinkriminax lilu nnifsu. Madankollu huwa kien qal lill-pulizija fil-post li kien ħalla lil Liam De Bono isuq distanza qasira fil-garaxx meta kienu qed jaħslu l-istess karozza. Fil-kumpilazzjoni tal-evidenza ħareġ ukoll li De Bono kien intlemaħ isuq BMW fi triq fiż-Żejtun nhar is-6 ta' Mejju fejn kważi ħabat ma' pulizija li ma kienx xogħol dak il-ħin. Il-pulizija ċempella sa biex jirrapporta l-każ iżda ma baqax isuq warajh. Kirsty Zammit bint Jason Zammit li fuqha hija rreġistrata l BMW fix-xhieda tagħha qalet li hija kienet is-sit ta' żewġ karozzi. Qalet ukoll li hija ċerta li l-karozzi kienu fil-garaxx meta hi ma kinitx hemm minħabba li kellha żewġ settijiet ta' ċwievet. Il-maġistrat spjega li l-pulizija raw il-karozza tagħha qed tiġi missjuqa u issija biex tgħid il-verità. Inkella kienet se tinżamm arrestata u jibdew proċeduri kontriha. Ix-xhud insistiet bil-verżjoni tagħha u qalet li ma kienx taf jekk missiera kien x'għamel ċavetta oħra għalih. Il-maġistrat Joe Mifsud iddikjara l-provi kollha magħluqin u ħallas sentenza għas-26 ta' Ġunju li ġej.